Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern inawgura l-Berġa tas-Saħħa f'Ħalaxa wara li sarilha xogħol estensiv ta' rinnovar. Issa l-Berġa se toffri 6 servizzi lil madwar 5,000 resident, 3 minnhom huma servizzi li s'issa qatt ma nataw f'din il-Berġa. Issa wieħed jista' jmur fil-Berġa ta' Ħalaxa jekk jixtieq servizz ta' tabib tal-familja, fiżjoterapija, podjatrija, speċjalista tan-nutrizzjoni, terapista tal-lingwa jew anki klinika għal ħarsien ġenerali. Fost ix-xogħlijiet li saru fuq dan il-proġett hemm l-introduzzjoni ta' sistema diġitali illi żżomm l-informazzjoni tal-pazjenti, faċilitajiet tal-fiżjoterapija u l-podjatrija u faċilitajiet aktar moderni tal-ħasil tal-idejn anke fil-kmamar fejn isiru konsultazzjonijiet mediċi. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li dan kollu sar grazzi għall-investiment ta' 12,000 euro u huwa parti mill-programm ta' investiment tal-kura primarja illi jammonta għal 10 miljun euro minn Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Il-kura primarja hija l-qafas u s-sinsla ta' servizz tas saħħa tagħna. Ġifieri aħna nifhmu illi l-isparijiet huma importanti, ma l-isparijiet għandhom jiservu biss għal meta pazjent ma jistax jieħu l-kura tiegħu viċin il-komunità tiegħu. Dina ma kienitx il-politika dejjem ta' gvernijiet passati, ġifieri gvernijiet passati kienu aktar fokaw fuq il-kura terzjarja tal-isparijiet u abbandunaw prattikament il-kura fil-komunità.